Ivan Castillo, President ta' Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista, ma lessinx imqar kelma waħda dwar il-ħaddiema li spiċċaw vittmi tad-deputat Tony Bezzina. Ħaddiema tas-settur pubbliku li wara li ntbagħtu jbajdu f'Każin Nazzjonalista kienu mġela jiffirmaw dikjarazzjoni falsa. Lil Castillo li dan l-aħħar intbagħat f'diversi postijiet mill-kap Simon Busuttil biex jitkellem dwar il-ħaddiema, staqsejnieh dwar id-dinjità ta' dawn il-persuni. Ma rrid jgħid xejn u biex ma jlissinx kelma daħal għalih ir-reporter ta' Nets Television. Hemmhekk Tony Bezzina wara d-dinjità lil ħaddiema? Kif qedlek qabel aħna nħossu illi M'għandux jaqsam kompla jinsisti meta spjegajnilu kemm kienet gravi s-sitwazzjoni kif ikkonfermata mill-qorti f'kawża ta' libel. Għax ħarab li bil-mistoqsija, Tony Bezzina wara d-dinjità? Jew le, palma qedlek qabel, ma naħsibx li l-mistoqsija għandha x'taqsam ma' suġġett li qed niddiskutu. Ġifier wara d-dinjità l-ħaddiema jew le? Aħna palma qed ngħidlek qed inwieġbek, ma naħsibx. Mhux qed tgħidli iva jew le. Kaxkar bniedem wara l-funeral tomu ftit mumenti wara biex jagħmel affidavit. Iva jew le? Ma jimsaqx xejn.